Lino Kawki kien accountant ta' 32 sena minn Santa Venera. Kien raġel miżżewweġ u flimkien ma' martu Anna kienu qed jistennew l-ewwel wild tagħhom. Fil-15 ta' Frar tal-1982 Lino mar id-dar kif kien jagħmel s-soltu għall-ikla ta' nofsinhar. U madwar siegħa wara, għall-ħabta tas-siegħa ta' wara nofsinhar, Lino Kawki telaq lura l-uffiċċju. U lill-mara tiegħu bħalma kien jagħmel dejjem weda li kien se jaraħħa aktar tard. Iżda dik kienet l-aħħar darba li der ħaj. Madwar il-5 ta' filgħaxija żewġ klijenti marru jfittxu fid-dar. Il-karozza tiegħu kienet għadha hemm, imma hu kien sparixxa. L-għadda tal-ejbin tiegħu uffiċjal mill-Inland Revenue mar iħabbat fuq id-dar ta' Kawki u talab lill-mara ta' Kawki xi files importanti u l-mara tiegħu tatomlu. Iżda x'kien hemm ġo dawn il-files qatt ma ġie magħruf. Fi 17 ta' Frar, il-briefcase ta' Lino Kawki instabet qrib Chadwick Lakes, hija instabet miftuħa u vojta kompletament. Il-każ ta' Lino Kawki kien għadu qed jitqies bħala każ ta' persuna infittxija. Imma wara l-ejbin tiegħu kien hemm storja oħra. Isem Kawki beda jsemma f'xhieda ta' artijiet kontroversjali ta' żmien it-80. Huwa kien allegatament involut f'xi laqgħat fejn fihom bdew jiġu diskussi xi kontijiet suspettużi. Iżda dawn id-dokumenti li hu kien ħejja l dawn il-laqgħat sparixxew flimkien miegħu. Ftit jiem qabel l-ejbin tiegħu, l-imgħallem ta' qabel tiegħu Manfred kien miet f'ċirkostanzi suspettużi ġewwa l-isptar. Dan kollu għajjem suspett li forsi Kawki kien jaf iktar milli kellu jkun jaf. Snin għaddew, iżda l-każ baqa' bla risposta. Iżda fil-15 ta' Novembru tal-1985 saret skoperta makabra ġewwa l-Buskett. Partijiet minn ġisem ta' uman instabu ġewwa bir, imgeżwrin f'boros tal-plastik. Esperti forensiċi ikkonkludew li l-ġisem kien ġie mqatta' b'serrieq, kemm manwali kif ukoll wieħed elettriku. Fl-1988 dawn il-fdalijiet ġew identifikati bħala dawk ta' Lino Kawki. Fl-1989 inkjesta maġisterjali ikkonkludiet li Lino Kawki kien miet b'daqqa qawwija f'rasu. Il-każ kien issa uffiċjalment każ ta' qtil. Lino Kawki, accountant ta' 32 sena, missier li qatt ma ltaqa' ma' ibnu. Każ li għadu jissemma sal-lum il-ġurnata.